Il-Qorti tal-Appell Kriminali preżeduta mill-Prim Mħallef Market Kuti u l-imħallfin Edwina Grima u Giovanni Grixti ikkonfermat sentenza ta' ġuri fil-konfront ta' Kurt Gregg ta' 31 sena magħruf bħala in-Nemes u missieru Joseph Gregg ta' 61 sena it-tnejn minn tal-Pjetà. Dan wara li f'Marzu li għadda ġew ikkundannati 20 sena ħabs kull wieħed għal qtil ta' Brendan Patch, delitti li kien seħħ fil-Ħamrun fl-2017. L-appell sar mill-ħatja illi ma qablux ma' sentenza mogħtija fit-tmiem il-ġuri bl-avukati tad-difiża kienu talbu l-minimu ta' 12 sena ħabs qabel ma ingħatat is-sentenza. Il-prosekuzzjoni kienet qablet illi għandu jingħata messaġġ iżda qabel is-sentenza qalet li wieħed ma jistax jinsa l-intilfet ħajja ta' żagħżugħ ta' 21 sena. Ingħat ukoll li Joseph Gregg messu żamm lill-ibnu milli jwettaq l-att, xi ħaġa li m'għamilx. Il-Qorti tal-Appell Kriminali analizzat l-appell ta' Joseph Gregg wara li l-ġurija kienet sabitu ħati tal-qtil ta' Brendan Patch flimkien ma' ibnu Kurt. Il-Qorti tal-Appell fakret fil-prinċipju fundamentali li l-valutazzjoni tal-fatti u tal-kredibilità tax-xhieda hija primarjament responsabilità tal-ġurati u li l-Qorti Superjuri tintervjeni biss f'każijiet fejn ikun hemm raġuni serja biex jiġi konkluż li l-ġurija ma setgħetx waslet għal dak il-verdett skont il-provi ppreżentati. Il-Qorti osservat li meta wieħed jaqra b'mod sħiħ ix-xhieda kollha jidhru elementi ċari u konsistenti li jorbtu lil Joseph Gregg mal-aggressjoni. Apparti minn hekk il-Qorti enfasizzat li mhux kull żball f'indirizz jikkostitwixxi nuqqas ta' ġustizzja li jħassar verdett.